Bħalissa fit-Torri ta' San Luċjan f'Marsa Xlok qed titwettaq ħidma delikata biex jiġu mrobbija u studjati diversi speċi tal-baħar. Din il-ħidma qed titwettaq minn Aquatic Resources Malta taħt it-tmexxija tal-kap eżekuttiv tal-Aġenzija, il-Professur Frank Fabri. Fost dawn l-ispeċi hemm ir-rizzi li sfortunatament il-popolazzjoni tagħhom fl-Ibra Maltin naqset b'mod konsiderevoli matul dawn l-aħħar snin. Fil-fatt f'Lulju tal-2023 daħal fis-seħħ moratorju li jipprojbixxi l-ġbir tar-rizzi mill-Ibra Maltin. Din il-miżura se tibqa' fis-seħħ sas-7 ta' Lulju tal-2027. Dawn ir-rizzi kienu ttieħdu mill-Ibra Maltin bilan li jitnislu f'ambjent ikkontrollat. Iż-żar jiġu monitorjati u wara li l-proċess ikun avvanza u r-rizzi jkunu kibru u jinsabu aħjar, eventwalment ikunu jistgħu jerġgħu jitpoġġew fil-baħar biex jgħinu fl-irkupru tal-popolazzjoni. Għandna popolazzjoni tar-rizzi li ġbarna mill-baħar hawnhekk mis-selvaġġ f'Malta u qed nagħmlu proġett biex nagħmlu ir-riproduzzjoni tar-rizza fil-in captivity ħalli nkunu nerġgħu nistgħu nitfgħu iż-żgħar li nipproduċu hawnhekk lura fil-baħar biex ngħinu l-popolazzjoni tas-selvaġġ. Dan il-proċess isir f'kamra fejn it-temperatura u l-kundizzjonijiet tal-ilma jiġu kontrollati. Għaddej ukoll esperiment daqsxejn differenti li jista' jwitti triq għal konservazzjoni taż-żwiemel tal-baħar, jew kif ħafna jafuhom is-sea horses. Fl-Ibra Maltin hemm żewġ speċi differenti minnhom u sabiex dawn ma jitpoġġewx friskju, ir-riċerkaturi bdew billi ġabu madwar 8 pari ta' żwiemel tal-baħar mill-Olanda. Iż-żwiemel tal-baħar ilhom fit-Torri ta' San Luċjan minn Marzu li għadda u f'dan iż-żmien kull wieħed minnhom sab is-sieħeb tiegħu. Filwaqt li żewġ pari diġà kellhom iż-żar. Wieħed minn dawn il-pari reġa' jinsab fit-tieni ċiklu ta' riproduzzjoni tiegħu. B'differenza minn tankijiet oħra fit-torri, l-ilma jiġi filtrat u ċirkolat f'sistema magħluqa. Dan sabiex l-ebda żiemel tal-baħar żgħir ma jinġibed mis-sistema u jispiċċa fl-Ibra Maltin. Miżura bħal din hija meħtieġa biex jiġi evitat li l-ġenetika taż-żwiemel tal-baħar miġjuba mill-Olanda titħallat ma' dik tal-popolazzjoni lokali fl-Ibra Maltin. U nippruvawhom mbagħad bil-ġenetika Maltija, ovvjament dejjem taħt il-monitoring tal-awtoritajiet konċernati, u mbagħad nagħmlu l-istess ħaġa li nkunu għamilna b'dawn, nagħmluha bil-Maltin imbagħad, ħalli eventwalment l-iskop aħħari tal-proġett ikun illi dawn aħna inkabruhom biżżejjed li nkunu nistgħu nagħmlu restocking tagħhom, jiġifieri nerġgħu nitilquhom fl-ambjent naturali Malti. Jekk din il-fażi tirnexxi u jiġi kkonfermat li l-proċess hu sigur, l-Aġenzija tkun tista' titlob il-permessi meħtieġa mingħand l-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi l-ERA biex jinġabru madwar 3 pari ta' żwiemel tal-baħar mill-Ibra Maltin. Wara r-rilaxx, iż-żoni li jkunu fihom iż-żwiemel tal-baħar ikunu monitorjati bl-għajnuna ta' għaddasa u organizzazzjonijiet oħra. B'hekk ikun jista' jiġi stabbilit jekk iż-żwiemel tal-baħar humiex jgħixu u jadattaw għall-ambjent. Ħidma li jekk tirnexxi tista' tagħti tama ġdida lil waħda mill-aktar ħlejjaq distintivi iżda vulnerabbli tal-Ibra Maltin.